Ħannejna. Klift tleta jew xajjeħtuni, ma nafx mhux nibgħat is-soltu l-messaġġi. Kif intom? 7 snin, hu? Għadkom minn kemm għamiltu workout jisu? Iva, hawnhekk nagħmlu workout mit-tnejn sal-ħadd. Sal-ħadd, Mit-tnejn sal-ħadd, mit-tnejn sal-ħadd. Ma misna niġu nagħmlu waħda jiena tita. Niġu. You're always welcome. Jien qabel COVID ġiet kemm il-darba. U konna ngħid, imma mbagħad ovvjament wara l-COVID ġara li ġara. Mistenġa tibda. Fil-COVID mħatma. Fil-COVID. Nissa m'għandek skuża. All right. Għajdila naqra. Għallu ta' sena. Ekku, le, hawnhekk nieħdu l-miżuri kollha, ġifieri apparti li jkun hawn id-distanza, il-massimu ta' persuni għandna biżejjed kaxxija għal kulħadd biex biżejjed ikun hemm distanza, imbagħad ikun hemm is-sanitization, kifet anke l-membri tagħna stess nirringrazzjahom kollha wara kull workout anke nagħmlu disinfection tal-equipment li użajna. Anke huma jwassuhom iktar safe minn Ekku, u aħna wkoll in between sessions nerġgħu nagħmlu stess proċess aħna stess bħala staff. Apparti minn hekk ikun hawn dik la mechanical ventilation u mechanical extraction biex anke ikun hawn l-arja dejjem tinbidel li kemm jista' jkun innaqsu ċ-ċansijiet u xejn. Dalwaqt il-miliet. Dalwaqt. Nawgura kulħadd l-ewwel. Eżatt. U jkun hemm ħafna min dul sima da żmien, pereżempju xbajt nirċievi messaġġi, isma' jiena da żmien allura ma ħanieħu xejn illi iħaxxen ħanuża dik il-kelma, mu ħanieħu xejn li fih iktar zokkor, cheat meals u l-aħbar tajba qedaw. Illi l-aktar li jgħod mhuwiex tagħmel f'ġimagħtejn minn sena sħiħa, imma x'tagħmel matul is-sena. Għax ejja ngħidu kif inhi. Jekk it-tfal tagħna eżempju jieħdu l-holidays tal-miliet, ma jfissirx li dawn mhux qed imorru skola, ifisser li għandhom holidays break. Ġisimna l-istess. U normalment, ma nafx intom, imma jekk għandna ġimagħtej ta' festi, mhux ħanagħmel minn filgħodu sa filgħaxija kuljum nikol u nixrob il-ħin kollu. Ħajkun hemm okkażjonijiet, forsi kelli ikklama tal-familja tan-naħa tal-partner u daw l-affarijiet, speċjalment dis-sena m'hemmx ħafna staff parties laqqas. Jiġifieri mhux qisha l-aħħar tad-dinja li ġej il-miliet. U cheat me li rridu ngħidu mhux cheat day, għax din hawn min tibża xejn. Issa naturalment nhar il-miliet nhar l-ewwel tas-sena ħatkun cheat day. Hija minn filgħodu sa flaxija. Dik normali, ma again, kemm il-darba ssir di li jkollok għalfejn tajjeb ħanuża dik il-kelma tikol ġurnata sħiħa. Għax aħna ma nixtiequx il dak li jkun li jgħidina qed ngħix biex ninbidel, fis-sens qed ngħix biex nara bidla fil-mera. Jiena qed ninbidel fil-mera qed ninbidel saħħti biex ħajti tkun aħjar. Imma għal dak li qed jitlef il-pis bħalissa. Eżatt. Mhux dak li qed jagħmlu. Tajjeb. X'issuġġerilu? Prosit, ara, l-ewwel nett jekk aħna pereżempju qegħdin xi buffet, ħajkun hemm ikel li jogħġbok iktar minn ieħor. Mela tażilx minn kollox anke jekk taf li ma tantx jogħġbok biex ngħidu iva ħanieħu għax żejjed ma tafx għalfejn. Għax aħna Maltin għandna tendenza. U le ma ċertu Maltin, ċertu Maltin jekk ma jogħġbok. Jekk ma jogħġbokx għalleħu. Dak iż-żmien nqataw is-salit anke l-ħela, Mur jekk ma tix mhux buffet allura, elimina l-buffet. Waħda mill-għażliet, u anke jekk mur l-buffet, inti jisek għandek budget, immaġina għandek budget. Tgħidina l-aktar illi ħanifoka l-aktar li ħanieħu dak li kelli tant jogħġobni l-aktar. M'għandix għalfejn nieħu minn kollox sakemm ninfaqa. Dik number 1. Number 2, hemm is-sistema illi jgħidula fasting. Dix tagħmel. Mela anke fi żmien il-festi speċjalment, anzi, illi meta aħna nippjanaw li ngħidu jiena ħanħalli diversi sigħat konsekuttivi illi fihom inkun sajma jew sajjem. Mela pereżempju jekk jiena kilt illum l-aħħar fit-8 ta' filgħaxija, għada ħanikol l-ewwel darba f'nofsinhar. U tgħid li bejn 8 ta' filgħaxija u nofsinhar tal-għada mhu ħanikol nixrob xejn affattu. Tista' xorta tieħu ilma, still jew sparkling. Ara mela tajjeb kafe jew fasting. Għax da sabu, illi meta mbagħad inti ħatikol, anke huwa jkelli ħaxxen aktar, ħatamel użu aħjar minnu milli kieku bqajt ikol kull ftit sigħat. Issa aħna l-bira kellna il-nutritionist magħna, dik issuġġeriet ukoll li tieħu breakfast u lunch ħafif ta' soppa u hekk pereżempju jew xi veġi. U mbagħad tikol fil-għaxija. Hemm ħafna metodi. Għax ta' biex kulħadd, it's all in the mind. Mhux hekk. Il-mindset tiegħek skont kif ikun jekk għaw persuna ta' tista' noqgħod ġurnata sħiħa bil-ġuħ. Eżatt. Ħalli mbagħad nikol kemm nifla. Eżatt. Kważi tkun qed tfatti. Eżatt, toqgħod attent fis-sens li jekk inti mbagħad once li bdejt ikol ma waqafx ikol dik storja oħra. Hawn min jgħidlek, u sfortunatament minnu qawwu u overweight hekk jiġrilu. Ekku. Li meta jmiss xi ħaġa li mhix tad-dita. Ekku. Jisu moħħu it will go haywire. Eżatt. Għax hija addiction. Ekku.
U tkun trid tikol, għal sokkor, fejn jidħol is-sokkor speċjali. Eżatt, u l-aħbar it-tajba li għandi anke għal dawk in-nies, għax inti mbagħad eżempju l-għada l-pitada ma reġax għandek dawk li tliet il-kbar, jekk erġa' bdejt bil-fasting, il-ġismek qisek erġajt għamiltlu reset, erġajt poġġejtu f'postu ħanpoġġu hekk, fejn erġajt ikkontrollajt il-livell ta' zokkor fid-demm, allura erġajt qed tħossok enerġetiku, tnaddaft jekk nistgħu ngħidu hekk, tajt break anke l-sistema tad-digestion tiegħek, aw tista' tkompli fejn ħallejt. Kemm taqbel bil-detox? Ara, skont x'tagħmel, għandek min detox jifhem li pereżempju l-ħin kollu joqgħod jasar u jikol ħaxix aħdar. Di għandha r-riski tagħha, ġifier skont kemm iddewwimha, tagħmel jumej tlieta forsi ġimgħa biha, mhux ħataqa' d-dinja, però il-biża' tagħna jkun illi jekk persuna bdiet tagħmel hekk rat ċertu progress illi tkun trid iżomm għal dejjem. U nafu li tista' tagħmel ħafna iktar ħsara milli ġej. Għax hekk inti dejjem qed tieħu. Taħdem daqshekk in the long run. Mhux hekk jasal żmien illi. Forsi detox tagħmlu perjodu biex inti tibda strateġija differenti biex inti titnaddaf l-ewwel. Naddaf fil-gatt tiegħek. Tipikament li dejjem aħna nikkoraġixxu dulsima apparti li jkun dan il-fasting, ikun li dak li jkun ikollu bilanċ kemm ta' proteini, mela ngħidu aħna tiġiġ, laħam aħmar, ħut. Ikollu bilanċ anke ta' karboidrati, mela xi ftit ross, xi ftit aġin, xi ftit patata, xi ftit piżelli. U anke jkollu bilanċ ta' xaħmijiet tajbin. Bħal ngħidu aħna xi extra virgin olive oil, qed insemmu l-lews, il-ġews, l-avokado. Li jkun hemm naqra minn kollox hija l-aktar ħaġa sostenibbli. U kif anke ġieli semmejna f'programmi tiegħek dulsima, illi il-Mediterranean diet, id-dieta Mediterranja ġiet approvata sena wara sena bħala l-aħjar dieta. U di fija dak kollu li semmejna. U xi ħaġa li tista' tiġri u rridu nammettu li tista' tiġri f'dawn iż-żminijiet hija li bniedem forsi mhux ħajoħroġ ħafna ma joqgħod id-dar, jmur is-supermarket jibda jogħġbu kollox. U min ikun u tibda tgħid tara nagħmel hekk u nagħmel hekk mela u min ikollu l-familja. Tibda tgħid saħħa fost il-ġurnata inti tas-soltu fost il-ġimgħa tibda ssajjar u tipprepara healthy meals, ma taf li ħajkollok il-kulħadd id-dar, se ssajjar dak li ma ssajjarx is-soltu. L-ikel ħatiftaħ il-friġġ ħassibu dejjem. Ix-xorb ma semmejniex ukoll. U x-xorb ukoll dak jagħmel. Ma dali jiġi li forsi f'dan iż-żminijiet ikun hemm abbundanza iktar ta' ikel għal xi tiftaħu s-sin. U ħanieħu ċans. Eżatt, ħanieħu ċans biex anka grazzi għal dar-programm illi meta jkun hemm dak l-ikel illi pereżempju għadda il-miliet għaddit l-ewwel tas-sena. Flok ma ngħidu isma' li għadda għandna fil-kabord ħaniftuħ u nsajru xi ħaġa. Hemm organizzazzjonijiet fosthom il-Food Bank illi tantejn anke u Malta stess nies illi dak l-ikel jista' jgħinhom ħafna iktar milli għandna bżonnu aħna. Nistgħu ngħadduh lilhom. M'għandniex għalfejn imbagħtu il-konsegwenzi. Qod ngħid ara jien qas kelli ġuħ qas kelli abtit, qatt insajjar dan l-ikel u issa ara x'għandi għax dik il-ħaġa kulħadd ħajerġa' jgħaddi minnha. Ekku, kemm nofqu flus fl-ikel u kemm jiena pereżempju naqla ħafna bħal kulħadd, ħafna ħelu, kaxxi ta' ċikolatini, qed ngħidilkom min issa tixu li ġej għandi. Imma meta naqlahom daw dejjem kull sena nagħmlu basket kif qed tgħid għax aħna l-ħelu. Imma jaħasra xi tibda tgħid ħadd tagħmel bih. Ekku, u fil-fatt anka qed tiġi f'moħħi issa li nagħmlu kull sena hawnhekk huwa illi għax għall-grazzja tal-Alla jkun hawn diversi nies illi jibdew ħirġin minn ċertu ħwejjeġ li wħud minnhom għadhom ġodda. Nagħtu anka lil ħafna gruppi li hawn Malta li jiġbru l-ħwejjeġ. Ġifieri ara minn tixtieq ittihom inti u dak il-ħwejjeġ flok ma tarmihom tista' dejjem ittihom il-min għandu bżonn. Issa suġġeriment tal-min qiegħed bravu. U ġifieri u sal-miliet li jitlef dak il-1-2 kilos iktar biex intom għamna iktar kuraġġ. Perfett, mela, l-ewwel nett qatt mhu tard fis-sensitajt isma' jiena nista' nżidna iktar exercise kif forsi għad baqa' daw il-ftit ġranet sal-miliet. Nista' flok ma nagħmel exercise 3 darbit fil-ġimgħa nofsija kollox, nibda nagħmel 5 fil-ġimgħa, 6 forsi għaliex le, naħtfu ċans. Parir kbir ieħor huwa illi kemm jista' jkun neliminaw it-zokkor. Mhux innaqsu issa, jekk qed baqalek ftit ġranet eliminah. Mela qara li ma jkunx hemm soft drinks, ma jkunx hemm anke ċertu frott illi huwa li fit-zokkor, ma jkunx hemm imma dal-zokkor li nżidu mal-kafè, eċetera, xi zokkor huwa l-akbar għadu ma jħallinix illi noqsu mix. Meta t-zokkor tal-frott qed nitkellmu. Banana speċjalment, imbagħad għandek ċertu għeneb, dan il-frott tas-sajf bħal pereżempju l-bettieħ. Dejjem nieħdu parir mat nutritionista, imma anke jekk nagħmlu sempliċement infittxu fuq l-internet għal dak li jgħidulu glycemic index, GLYMECIX. Le, zom naqra ħawata. Minix teacher tal-Ingliż. GLYCEM.
CEMIC, Glycemic Index, INDEX. Da jistajtina lista tal-iktar frotti li anka huwa oli fit-sokkor u ta' min illi speċjalment jekk kadba għalna ftit xinneħħu fi ftit żmien. Tajjeb kwis, għax hawn min jgħidu iva healthy food, I can eat. Ma aħna għandna ħafna frott, per eżempju d-bulli li huwa ilma u sokkor biss, u m'għandek. Hija ma hu min jgħid la healthy nista' nieħu li jrid. Eżatt, fil-verità il-frott huwa id-deżerta naturali. Issa llum deżerta nifhmu biha xi donut. Imma fi żmien qabel ma ġew kreati dawn l-affarijiet dak għalihom kien trit, kien xi ħaġa ħelwa. Illum morna l-estrem li ieħor. U anke toma tal-banana, toma ħelwa. Ħammorru aħna. Sejrin? Iva. Ħa nipprepara l-ħoġ ta' tisparixxu u ninħasad. Ramon kien sejqa. Kien ħajja Ramon. Ħossibek. Jagħmel boom, mela dik il-boom li smajna l-ewwel. Tlaqna. Narakom. Ma nafx